F'artiklu fil-Gazzetta il-Mument intitolat Wara l-Vot Parlamentari, id-Deputat Nazzjonalista Charlo Bonnici jgħid li s-sitwazzjoni li qed ikollu jħabbot wiċċu magħha l-Gvern hija waħda inkwetanti. Bonnici jikteb li jkollok lil xi ħadd mill-familja tiegħek li jaħodha kontra missieru u ommu, kontra ħutu u kontra l-biċċa l-kbira tal-ħbiba tal-familja mhux ħaġa faċli li wieħed jaċċetta. Id-Deputat Nazzjonalista jgħid li bl-astensjoni ta' Franco De Bono u b'dawk li huwa stess iddeskriva bħala biżibilju ta' dikjarazzjonijiet illi saru minnu, is-sitwazzjoni mhix waħda faċli jew feliċi. Charlo Bonnici jgħid li tisma' wieħed min-naħa tiegħek fi kliemu jisawwad lill-Gvern hija sitwazzjoni illi jissewwidlek qalbek. Bonnici deskriva l-astensjoni ta' Franco De Bono bħala stallet f'dar il-Prim Ministru, il-Kabinett, il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u l-Partit Nazzjonalista kollu. L-istess deputat jgħid li Franco De Bono għandu jifhem illi l-azzjoni tiegħu qed tweġġa' ħafna u ħafna nies. Li jkollok persuna fuq naħa tiegħek li taġixxi b'dan il-mod huwa diffiċli ħafna. Id-Deputat Nazzjonalista jgħid li baqa' immeraviljat il-flaqat li kellu mal-kostitwenti tiegħu ħafna familji huma inkwetati bis-sitwazzjoni politika preżenti għaliex għalihom din mhix kwistjoni li tikkonċerna biss lill-Gvern jew lill-Partit Nazzjonalista iżda anke lilhom. F'dawn iċ-ċirkostanzi Charlo Bonnici jikkonkludi illi hemm bżonn li fi kliemu nafsu fuq il-Ministeri u fuq id-Dipartimenti illi jgħid illi ħaduha drawwa illi jagħmlu l-ħajja tan-nies mill-iktar diffiċli. Jgħid li tisma' b'każi illi skont huwa jiġibulek għajnejk wara udnejk.